Intlaqgħu b'mod pożittiv il-proposti tal-Oppożizzjoni sabiex tiġi indirizzata l-kriżi politika preżenti. Dawn il-proposti b'kollox 15 l-Oppożizzjoni ppreżentathom lill-unions u lill-korpi kostitwiti permezz ta' dokument li ġie approvat waqt il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista tal-ġimgħa li għaddiet. Fil-bidu tal-laqgħa l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qal li l-proposti sabiex tiġi indirizzata l-kriżi politika preżenti huma miftuħin għad-diskussjoni. Talab lil unions sabiex ma jħarsux lejn il-proposti u d-dokument biss mill-lat politiku. Wara li ntemmet il-laqa, NetNews tkellem ma' rappreżentanti tal-imsieħba soċjali dwar x'ħareġ mill-laqa u kif iħarsu lejn il-proposti li faslet l-Oppożizzjoni sabiex il-pajjiż joħroġ mill-kriżi politika. Tkellimna ma' Marco Bonnici, President tal-Forum Unions Maltin. Kienet laqa importanti ħafna, kienet follow-up anke tal-laqa preċedentement li għamilna wkoll mal-Oppożizzjoni. Bħala forum tlabna aħna li naraw eżattament li l-nissa x'se jiġri wara din il-kriżi u se jiġri wara Jannar. U xi ħaġa li konna semmejni anke fil-laqgħa preċedenti u rġejna semmejni llum. U jidher li issa l-Partit Nazzjonalista ħadem ħafna fuqha u ħareġ b'setta proposti. Tana reazzjoni wkoll David Xwiereb, President tal-Kamra Maltija tal-Kummerċ. Ir-reazzjoni hija waħda pożittiva għal fatt li mill-aktar fis possibbli mingħajr ma domna ħafna lejn il-Partit Nazzjonalista ħar inizjattiva għaqad ftit rakkomandazzjonijiet illi mill-ewwel jagħtu indikazzjoni li nixtiequ li dak kollu li hu ħażin jew dak kollu li ma ħademx jew dak kollu li wassalna fih qegħdin illum il-ġurnata jista' jitranġa. Fisem il-UHM Voice of the Workers tkellimna mal-kap eżekuttiv Josef Vella. F'sitwazzjoni bħal din fejn pajjiż għaddej minn kriżi nazzjonali naħseb huwa l-ewwel dokument pożittiv li qed nara. Martin Balzan tar-reazzjoni tiegħu fisem is-CMTU, il-Konfederazzjoni tal-Unions Maltin. Id-dokument fl-opinjoni tagħna huwa validu ħafna. Fih ħafna punti validi li naqblu magħhom, ma minnaħa tagħna nixtiequ wkoll nikkontribwixxu biex iżjed ma jkontribwixxu nies, iżjed id-dokument jipperfezzjona ruħu. Anke l-President tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min ħaddem l-MEA Dolores Samud Bonnici għaddit il-kummenti tagħha ma' NetNews. Aħna bħalissa rajna li hemm intenzjonijiet tajbin ħafna f'dan il-reform program li qed jiġi propost. L-iktar ħaġa li importanti li ma nerġgħu niġu f'dis-sitwazzjoni. Ben Rizzo fisem is-soċjetà ċivili tkellem ukoll ma' NetNews. Il-presentazzjoni kienet tajba ħafna affarijiet li aħna konna qed nitkellmu fuqhom. Ovvjament bħala soċjetà ċivili aħna għandna idejat oħra li nixtiequ nmexxu l-qudiem ġifieri u naħsbu li hemm biżżejjed bażi fejn nistgħu naħdmu fuq dawn il-proposti kollha li kien hemm. Anke l-General Workers Union kienet preżenti għal-laqa mal-Oppożizzjoni u tana l-kumment is-Segretarju Ġenerali tal-Union Josef Buġejja. Bħala ġewżin sodisfatti li wara l-laqa li kellna l-ewwel laqa inizjali 15 ilu il-Partit Nazzjonalista ppreżenta setta proposti li anke aħna bħala MCSD bħalissa din naħdmu fuq dokument u hemm ħafna idejat li huma aligned ma' xulxin. Allura tkun qed tara li bħala sħab soċjali u Partit Nazzjonalista l-idejat huma kollha din hemmhekk kif ħantejbu s-soċjetà tagħna. Din kienet it-tieni laqa li sejħet l-Oppożizzjoni sabiex flimkien mal-unions u l-korpi kostitwiti tkun diskussa u tinstab soluzzjoni għal kriżi li jinsab fiha l-pajjiż.